fid-9 ta' Marzu nivvutaw u fl-10 ta' Marzu niċċelebraw, ħbib tiegħi. Kien dan l-appell tal-Prim Ministru Lorenz Gonzi lill partitarji nazzjonalisti li nġabru għal laqgħa politika f'San Ġwan. Skont Lorenz Gonzi l-Partit Nazzjonalista qed ikun onest f'din il-kampanja elettorali. Jien fl-opinjoni tiegħi il-Partit Nazzjonalista qed ikun onest man-nies. F'San Ġwan spikkat ton ta' ftaħir minn diversi deputati u kandidati tal-Partit Nazzjonalista fuq id-9 distrett. Fosthom il-kandidat Noel Muscat li fisser dan il-gvern bħala gvern tar-records. U fidej għandu rekord wara rekord wara rekord. Hawnhekk għandna Prim Ministru li għadu qed jippikja. Il-President tal-Partit Nazzjonalista Marta Sportelli ftaħret li hija nazzjonalista. Tippermetti li ngħid kemm jien gburija li jien nazzjonalista. Jiena ngħid li gburija li dejjem ivvotajt għall-Partit Nazzjonalista, gburija li se nerġa' nivvota għall-Partit Nazzjonalista u gburija li qed nagħti semmi fih dan il-Partit Nazzjonalista. Grazzi. U lil-Labor ngħidlu thank you, but no thank you. Id-deputat nazzjonalista Joe Falzon li qal l-Isptar Mater Dei huwa ġojjel. L-Isptar Mater Dei ġojjel tas-saħħa. Gburi li jimmel partit nazzjonalista u Id-deputat nazzjonalista Robert Arrico għalli jekk ma jerġax ikun eled gvern immexxi minn Lorenz Gonzi, il-kulur aħmar ser jidher ma' kullimkien. 9 ta' Marzu jekk għal ħares qatt ma nirbux l-elezzjoni aħna, dal-kulur intom ħatibdew taraw, il-blu jispiċċa u jibda jixal l-aħmar fuqna terġa'. Importanti. U għalhekk fi kliem Arrigo, il-pajjiż ma jistax jitlef lill-Prim Ministru Lorenz Gonzi. It is not worth to lose the Nationalist Party and this Prime Minister. Filwaqt li l-kandidata Kristi De Bono irringrazzjat lill-Prim Ministru għal dik li sejħet bħala tmexxija lija li joffra f'dawn l-aħħar 5 snin. Nirringrazzjak fissur Presidenti tagħna ta' San Ġwan u anke tad-9 distrett għal ħidma li għamilt u tmexxija eċċellenti li għamilt dawn l-aħħar leġislatura. Il-Viċi Kap Nazzjonalista Simon Busuttil għal lin-nies ma tantx isemmu affarijiet ħżiena li jagħmel il-Partit Nazzjonalista għaliex hemm biss it-tajjeb. Issu n-nies ma tantx isemmu affarijiet ħżiena illi għamilna aħna għax jafu illi għamilna ħafna affarijiet tajb. Ma n-nies jafu illi aħna tajna r-riżultati. Allora meta u aħna gburin bir-riżultati illi tajna matul dawn l-aħħar snin.